Pitturi li tant huma realistiċi li taħsibhom ritratti. Dan huwa l-istil li Alfie Gatt iħobb jitrasmetti f'xogħlu u dan se jintwera waqt l-esibizzjoni Ghost Stories li se tittella f'Marzu fil-Kamra ta' fuq. Din l-eżibizzjoni li jisimha Ghost Stories ta' Alfie Gatt ħanaraw stil daqsxejn differenti. Dawk li huma diġà followers ta' Alfie ħajaraw illi fejn is-soltu huwa aktar magħruf għal xogħol ta' juxtaposition u surrealism, hawnhekk ħanaraw aktar stil realistiku. U din it-tema ilna niddiskutuha madwar aktar minn sena u nofs. Kien propju fi żmien li kombinazzjoni għaddejna minnu tnejn li aħna fejn iddeċidejna illi nitilqu il-full-time jobs tagħna u nintefgħu full-time fuq l-arti fuq il-curation. U meta di tiġri ħafna meta wieħed jgħaddi minn dan ix-xokk ħanejdu hekk li filli jkollok full-time job u filli m'għandekx tinqabbad daqsxejn ġo dik li sejjaħ procrastination. U meta wieħed ikun f'din is-sitwazzjoni kultant jiġi jisu ghost ġo purgatorju personali ħanejdu hekk b'mod metaforiku għaliex wieħed jibda jara l-ħajja għaddejja u jisu jkun maqbud li jeħel milli jagħmel l-affarijiet. Dawn ix-xogħlijiet wieħed ħajjennota li hawn din il-figura femminili u li qiegħda ħnejdu hekk maqbuda ġo dan l-ispazju Alfie għażel li joħloq dar Maltija, ġifieri ħanaraw il-madum Malti, ħanaraw il-Balavostri, ħanaraw l-arloġġ Malti u hemm ukoll qatt ta' simboli f'dawn l-artworks, kollox huwa maħsub sal-inqas dettall. Pereżempju, għaw xogħlijiet fejn qegħdin naraw ix-shells tal-bebbux. U din hija metafora wkoll għax il-bebbuxu qatt ma jitlaq mid-dar tiegħu dejjem waħħal mad-dar u mbagħad meta jmut tiġi empty shell u huwa kif wieħed jibda jħossu proprju meta jkun għaddej minn din il-fażi. Il-body of work li domt naħdem fuq madwar sena u xahar. U l-ispirazzjoni ġiet billi minn dejjem kelli dak iħsib li xtaqt indaħħal figura ġo spazju ta' ġo dar. Evolvejt bħala plot għax jiena wkoll dilettant tal-kamera. Xtaqt noħloq qisu xi ħaġa li xtaqt nittratta kull pittura qishom biċċa snippet minn tal-film. U allura ħloqt dil-plot ta' dil-preżenza femminili li hija l-White Lady u din qiegħda waħla fil-purgatorju ġo dar tipika Maltija. Meta ħadd dar ritratti flimkien mal-mara li hija l-modella flimkien il-modella hija l-mara tiegħi. Ir-ritratti kienu f'locations varji bħal boutiques, mużew u anka dar residenti. U minn hemmhekk insomma bqajna naħdmu fuq dal-proġett. Bħala materjal ħdimt fuq watercolors u fuq l-oils. Oils użajt mediums varji bħal canvas on board. Użajt ukoll il-karta u ukoll użajt il-ħġieġ, pinġejt fuq il-ħġieġ ukoll.